jiena naf li huwa xejn. Il-wedek poġġa qalbi jekk ġa naf li m'hemmx għat-tnejn. Diġa qed darba dartejn li nutli kemm titlobni jekk se tfittex għall-kuxjenza. Issib vojt, issib vojt, issib vojt. Kemm il-bniet ma smitxa tikfi buċċa mazza ġolli mħadda ħolma stravaganti ta' Prinċep perfett. Xebba innoċenti xtaqet taħrab minn ma'n-norma tudu metamorfosi għal-farfett. Ipotezi ta' futur perfett l-ideali tgħixi konkret. Ku ġurnat frott innamur palqaw salla mamra b'kull kulur. Fidda li ċiveb li terġa s-saddat zvela l-ignoranza tar-rabta fil-pront. Bew il-verità li kienu tweblu fuq il-gidba il-vjalli għazlu jimxu kien dawra fit-tont. Ipotezi ta' futur perfett l-ideali tgħixin konkret. Kull ġurnat frott innamur palqaw salla mamra b'kull kulur. Hubbarir ta' ħabib izra s-serrija ġoħamrija tal-infi. Tiġriċ t-liqa b-si miksura fuq it-tri. Tad-żarda qalb maqsuma fjuri fil-ħurri. U pari taħabib sibxim kiri ħor biex tistken min dan il-ksib. Għadliet ispiċċa b'sakra bċella minn arbib. U tqatta lejl pal-lupu timbaħ l-ismewwiet. Timbaħ l-ismewwiet. Timbaħ l-ismewwiet. Jekk ġa naf li m'hemmx għat-tnejn. Diġà qed